VIP date oħra u l-lum edin tal-puzzu il-mellieħa. U l-VIP date tagħna tal-lum hija Valentina! Hello! Hello! Kif inti? Rajti li mammur dejta jmin mara miż-żewġa u. U taf ma min id-date? M'għandix idea u dik l-anxiety land il-Karlo għatlu għaw. Jien ħammur date, VIP ċi ma xaħat naħseb li jafu n-nies, imma ma nafx minnu. U taħseb mara jew raġel? Ma nafx minn għandkom kollox nistenna, so. Tlaqna ħanaraw, sorry Karlo jek ġibni għamu raġel. U t-tini VIP date tagħna hija Claudette. Jiena vera ċitata biex nara did-date. Anka jiena. U għandek ideja ma' minni? M'għandix diċker u qas ħaniprova għax I get it wrong. Ikel all right? Kollox, mi tixtaħara. Laqna nieklu mela. L-iktar date li qatt ma ħstennejt li ħankun fuq. Għax aħna nafu xurxin, imma naħseb qatt ma poġġejna bil-qiegħda. Le, bil-qiegħda żgur li naħseb fuq xi mejda ta' tiċ, forsi hekk high table, all right? Ekku. Kif nice to see you, ma? Vera, in person. All right, jiena ta' Jiena fan u noqgħod nisimak. jiena fan ovvja minn ma nafx meta xiex, minn mindu naħseb skoprejt li Eurovision, ovvja. Imma le, I've always obviously like segwejt x'tagħmel u ekku. Jien tisma' fuq ir-radio għax naf li segwina. Vera nħu gost, nitqa'. I mean, nibda l-ġurnata fil-ħodu ma'kom. Jara, how nice, thank you. Samja fil-ħobb il-frawli. Għaldi date partikolari. Cheers. Cheers. Jien toġobni ma dit-tip ta' date għax. Ma nafu xejn. Ma nafux fuq għax ħan nitkellmu. Dik oħra bil-ħaq. Jiena għaddi ma fimx eżatt se jiġri hawn. Jina għaluli, għalleb l-istampi u hemm il-topics. So, nibdew Fidejk. Waħdin waħdin, tajjeb? Lele fidejk. Fidejja? Fidejk. Tlaqna. Oh. Okay. Girl power. Naħseb we can both relate to it. Definitely. Sipo jina vera feminist, eżin vera nħobb li nara nisa edin finally, you know, they work u edin fi xena iktar. Eżempju, jina mill-entertainment ħanuħoda, nħu pjaċi li eżempju fil-radio, hemm iktar nisallum il-ġurnata qabel kienet isa vera sinonima ma l-irġil. Xorta ta' hemm affarijiet naħseb li kultant daqsxejn huma tokenism, you know, li nħoss li. Ħajxiex. Naf, li kultant tuna rwol biex ikunu tawunna, biex nagħtu bikwietna kind of thing, you know? Ma mbagħad kontek tagħmlu tajjeb ħafna. Dik improve them It's what you make of Taf kif? it. Iva. Lejn toġobni dik il-ħaġa li they doubt, but then they're like surprised. Tan nisa xjuffru. Min jiena naħdem ma' żewġ irġiel u radio. Ma tħallilhomx li xejn. Every day laqqax xejn. Imma naħseb anke tiġi mill-upbringing ukoll. Jiena l-mamma tiegħi Mhux hekk. kienet hi fil-business ukoll bħala mara waħedha. Għidilha ħeleb. Nselmula. Le, ma vera hekk, tipo skont kif tikber l-upbringing tiegħek. Iva, vera. Jiena l-mama influenzatni ħafna wkoll. Il-mama kienet persuna li inkoraġġitni ħafna biex nagħmel affarijiet. Meta tella li ħirġa mort biex ngħidilha li ħirġa l-politika. How was the reaction? Qalt li iqaf, nafse tgħidli. Iqaf, ħassitek biex ġejja. Kienet ta' Minn dejjem xtaqt tagħmilha inti, minn dejjem kienet xi ħaġa li on your bucket list. Iva. Kon dejjem, anke minn dukon żgħira. And hekk kif ittik bħala satisfaction. Għax di vera xi ħaġa li inti you're a big influence ta' ċertu deċiżjonijiet u affarijiet. Tatik sodisfazzjoni li inti qed tipprova ġenwinament tagħmel xi ħaġa għan-nies. You're being a voice of many Ekku. sense. Ekku. Amazing. Għalleb? Għalleb. Ooh. Risk. Are you a risk taker? Calculated risk imma. Vera? Ġieli ħadd ta' riski kbar. U kellek xi bad feedback minnhom? Ifimni. Jiena kelli proġett enormi f'ħajti, li kellu x'aqsam mal-medja. Kont waħda minn żewġ persuni li tlieta. Ftaħna stazzjon ta' television konna. Imma you still did it, is-sens. Oh. Ġimien. Xitfuħ? Sorry, jiena ħanibda xi fejn kun hemm ikel. Isma' inti wikiela. Jiena wikiela.
Mani wikkiela. Bis-serjetà. I am a foodie ħafna. Vera? Għalija li kellu wisq sabiħ, taf kif. Kemm naqblu. U bat għand il-mami tiegħi kontra, għax il-mami tiegħi dieta kuljum dik li selid u hekk ma tikolx u bat tara lili. U tursin. Ma nafx minn ġejt eżatt. Ej, ma nafx minn ġejt nisba. Imma tgħidilna fuq dis calculated risk. Għax I think I can kultant. kif tajt tista' tallimni fuqha. Fimni l-età hemmhekk qiegħda, l-ħares ma nikkalkulax. Imma l-esperjenza u. Eżatt. Ħan isfrakas saħħa probabbli. Għaliex ħad Qed tara xaħli. Xaħli, kważi tajjart il-pizza. Ferġej tawr nixxili. Kiku għawnejtu. Oh, qed ngħidlek, kif jarawni, għafra żżir tajba. Issa jgħidulek, inti għaw provajt titfa' il-pizza f'ħoġor Claudette? Wis Għandu, probabbli. ejja, naxi. Le, go for it. Aħti vera tajba. Very nice. Għanna għatra film. Vera nice. ħafna. Inti tiħu risk, inbidlet. Senna, sa' għandawru ilkom. No, għanħallijaw. Jiena I am a risk person, fil-sens, nieħu riski imma mux f'kollox. Mux f'kollox. Għax nemmen li bla riski l-ħajja is going to be very bland. Nabel. Fil-sens, again, mux fuq ċertu affarijiet, per eżempju affarijiet ta' flus u hekk, li toqgħod attenta. Mhux Il-ħajja tola, if you're not comfortable with what you're doing, ma tistax tirriskja ċertu ammont ta' flus biex tagħmel xi ħaġa, pereżempju. Imma I go with the why not ta' why not let's try it kultant. Għax inkella naħseb il-ħajja tkun boring. Prova hija xi ħaġa sabiħa. U għalhekk għatlek calculated risk. Tkun għaddejt minn xi ħaġa biex tibda tħares li hemm dik il-lenti naħseb. Eżatt. Naħseb li jisnatni li aħna. Le, vera. Fuq dak il-livell. X'nagħmel? L-oħra din kixfet diġà. Rajt biċċa minna, ħanqalliba. Change. Le, sekonda, change, jew Change chance. and chance. Issa Ok. t-nenduna. Kemm Double tajba? whammy. Change. Jina vera nibżam il-bidla. Vera nibża. Inħossni li I'm in a comfort zone u biex imbiddel u nagħmel xi ħaġa oħra. Alla volja ngħid li I'm a risk taker. Qed nara stramba. Xorta nibża, fis-sens ma nafx. Dik il-ħaġa li probabli nibqa' nipprocrastinate ħafna biex nagħmel dik il-bidla mbagħad tasalta xi darba ma Jiena l-motto tiegħi hija I might if I try, I won't if I don't. all right. U allura nieħdu riskju kalkulat imma minbidel u jekk tara l-karriera tiegħi jiena minn kollox ħajti. Minn kollox. U l-tifla tiegħi. Tifla tiegħi ngħidilha għodni ma nafx se nagħmel meta nikber. Imma that's the beauty of life. U mhux hekk. U naħseb is-sabiħa li tkun temmen li tista' tagħmel ħafna affarijiet. Mhux ħaġa waħda. Fis-sensi naħseb il-COVID li ħaġa li ħadd minna illi minn job wieħed li kelli spiċċajt isni I ventured into something else, u spiċċajt norganizza l-parties u nagħmel affarijiet differenti, so tatni dik il-boost li ngħid you know what tismani. L-ħajja qasira, go for it, take a chance and embrace the change how in your life. Għax COVID was crazy. Perfetta, ruħi kif fatta. Kif ħarġet u? Xej, il-pizza hi, il-pizza. Nqalleb oħra. Ħanqalleb lek waħda. Għallu ħanħu biċċa gidma. Amazing. Tibża mill-insetti? Le. Isma, jiena l-pizza l-aħħar biċċa hekk Nikola. Bidej. Sotto bdejja Nikola, jina. Le, l-ewwel biċċa nibdea bil-forketta u s-sikkina. Vera? Imma bat fi għandi l-inżom. Nikola, Jiena biċċa kbira Nikola vidi kollax bidejk. la Taljana. Dik titwija daqsxejn hekk. Perfett. Bidejquk? Le, fis-sens li annimali għalija ovvjament f'ċertu postijiet ma rridx nara, fejn jidħol ikel, eċetera, iġene, imma minix se naqbatu pereżempju għax qed nara n-nemel ħdejn il-ħamrija ħanaffiġhom, skużi, jieqedem. Imma tkun edha waqt tieġ u tara l-insetti, pereżempju, xi cockroach jew crickets jew hekk. Jiddependi. Pereżempju mat-table tal-cupcakes. Le, bat ma l-ikel għaliex ġratlek.
Jien it-titx tiegħi għamilt actually cupcake station bil-insetti fuqhom. Ġifieri kienu dried grasshoppers u crickets u affarijiet hekk. U n-nies dew jaħsbuhom li kienu xi tip ta' nazzi jew imma jien fissat ħafna nipprova insetti. In ġenerali, nixtihom dehydrated u I just enjoy the thrill of having something mhux tan norma. Plus protein tajjeb ukoll. Lew, stick to pizza. Jiena kien ta' affarijiet strambi f'ħajti. Crocodile. Ara qatt ma ħadd eżempju ġurat, jew beetle, jew tarantula. Beetle le. Mela tieku xa. Crocodile ħadd. Żġinċijiet ovvjament. Kangaroo. Ma mhux insetti. Insetti le. Naħseb l-iktar ħaġa forsi. Rajt, Għax differenti. Tawsa keda fuq li kirix. Naħseb jienu dejjem xaqt immur li kirix. U għat, ħanaqbaz unord naħħom, mux kontat nizajrem ta' bdejt unord naħħom online work, nejt imma mimma. Ixxiri di tarantula, sej biex ħatamel bija. Tasal, kolla suf u Nikola. M'għandix pjaċira ġifieri daqshekk fiha, ma the thrill of it illi doqta. So ovvja kien nagħmla parti mit-tieġ, Carlos spiċċa miskin ikoll insetti mej ukoll. U fit-tieġ tal-catering għallin ħanamel sajn daqsix, ara ma nkunx naf li n-nies jaħsbu li jien għandix naqsam ma' toppings tal-cupcake li għażilt. I see. Yes. Ma it brings good memories għalija. Jafuk sew. Jafuk vera. Ħanqalleb. Okay. Shocked jew imbarazzanti. Oops. I mean, jina kelli ħafna oops moments. Kelli ħafna oops moments. U naħseb għandna nkunu fl-entertainment industry. Jiġu ħafna fil-politika, jkollok ħafna oops moments. Vera? Iva. Ejja, tini waħda. Waħda. Waħda mill-ħafna. Flok li speaker, kont agent speaker dakinhar kien imsiefer u kien laħaq Kevin Kutajjar ġie biex jieħu l-ġurament. Però l-istaff kien għadhom kemm qaluli illi miet ex-membru parlamentari u li ħankunu qegħdin nagħtu l-kondoljanzi f'seduta, ma mhux f'dik. Ma li ġiet il-familja ta' Kevin mingħajr ma ħsibta mortu tajthom il-kondoljanzi. Oh no. Kif ħrixt minna? Tiżajdi kif ħrixt Kevin kien minna? hemm u Kevin nieqes mid-dawl. U semma leħni u għalli qed taxxaqa Claudette. Nina. Għalli jinaw mimli kolni jomor. Illa ħod lux taħwida ħawad. Għadda minn daw. Ups, u inti? Lejna naħseb. Tant jiġrulek, jisek diffiċli tażel għadana fuq il-radio iktarar. Imma naħseb l-ar li vera li taħta sal-lum, kontet naqra l-punti tal-Eurovision. Kif dik is-sena li kien hemm Konċita. U niftakarom. U jiena kont qiegħda ħdejn Konċita l-Awstrija. Vera kont qiegħda hemmhekk, jiena letteralment kont qiegħda hemmhekk nieħu pjaċir li ħanajt 12 points go to, it was one of my dreams, għax jiena ovvjament Eurovision fissata. Imma dak tagħmel ġurnata hemmhekk rehearsals tisma' l-pajjiżi l-oħra f'widnejk. U between ta' rehearsals ħallew lil Mike maħal fuq. Bl-eċitament kelli ħafna problemi fl-istonku, ma jtejra fit-toilet bil-bike mixawl. U tas-sound għamiltilhom waħda l-kapċin, literalment. Li ħrixt minn hemm qalu lil Mike mixawl ta' timbarazza ruħek imma waħda minn dawk li hekk. I've been through it, ma nistax nistiq. Min konna tajni jom 12 points il-Konċita? Niftakar, knowing us l-Italja. Knowing us. Niftakar Niftakar, and minni that night was a blur għalija. Feeling li konna tajni jom il-Konċita. Minix ċerta. M'għandi ġejjin anke l-iskript ma qrajt Ħadd pjaċir tqajt ma' Konċita issa fil-Gay Pride. Vera? Ħafna, u l-verżjoni ta' Rise Like a Phoenix kienet differenti ħafna. Naħseb anke she's evolving ukoll bħala artist. Kienet slow u very reduced bħala ma kienx bombastika u mhux extravaganti. Niftakar kienet song li turned heads u li vera it put something different to Eurovision hekk naħseb jiena. Ekku. Sabiħu. Ħafna. Oħra? Għanniktar? Li kien, senna le, spicy naħseb, spicy food. Vera. Are you into spicy? Jiena obsessed.
Tħobb ħafna spicy? Iktar ma jaħraq u nere u nikbi u jibda jqattar imnieħri tal-hom pjaċir. Le, jiena minix mhux ta' dak il-livell. Mild. Imma spicy ma jdejjaqnix, jiġifieri minix semmur Indian u ngħidlu very hot. Jiena ngħidlu very hot ma jemminnix. Jgħidler juxur. Għax very hot is a bit too much għalija. Ma nafx għala, I feel the thrill of it jiena. Bifimni biex tiekol l-insetti. It's part of it. Ma jħarqux, simpli jiena plus li naħseb il spicy food actually nemmen li nek ħafna bl-immune system. Thank you. Thank you very much. Thank you. Grazzi. Thank you. Jien naħseb illi spicy food jgħinek, mhux naħseb żgur, jgħinek l-immune system biex issaħħa ħana iktar għax. Ovvjament il-ġisem dejjem qed tittieħdi xi ħaġa bħal ma tgħidlek ħafna tewm għax jgħinek u hekk. I try to include it in every meal jiena nipprova. Eżempju kif ikollhom ġabu l-naċċeli u kont nitfa', ħażina l-aħħar fis-sens li meta nara anke ċertu kulturi u tara jiena fil-kultura indjana b'mod partikolari li għandhom sens ta' kulur, sens ta' flavors li b'saħħithom. Naħseb li x'inhu l-ikel favorit tiegħek inti? Jiena. Il-xi ġimien. Wow. Tower għandek, Tower. U inti għandek nofs barri. Ħanina, xi ġimien. The glaze. Nice. U sakemm qed inħalluhom jgawdu l-ikel li offrewna tal-puzzu, ħnispjegalkom ftit il-logħba tagħna. Huma għandhom monitor b'ritratti biex ngħinuhom jiddiskutu l-affarijiet li nixtiequ nsiru nafu aħna. Ejja nkomplu naraw fiex sejrin. Wow. Wow, ta' vera, Wow. Li ma l-ikel favorit tiegħek inti allura? Ma dik naħseb li Jien ma nafx kif ħaniklu. Lejn, I'm going to gladly watch you ħanara kif ħadda. Intaqsam għal-berja u tikola siħa. Kas bħal dan, naħseb għandi bżonn perit. Hemm bżonn construction. Kif Ekku. ħatamilha. Ħanibda biċċa żgħira. X'kont tgħidli xi tħobb tikol aktar? Jiena biex nażel dix wieħed naħseb naqgħu possibbli. Tant inħobb niekol, eżempju ribs, top 3, 100%. Vera jiġu tajbin, favorite. Imma I love pasta, vera ġobni. Liema tip ta' pasta l-iktar? Gnocchi. Jiena raġel tiegħi jagħmel carbonara ta' vera. Ta' vera. Karli għamil carbonara tajbu kolle, dun naqaw. Naraw Battle of the Carbonara, mela. Imma esninat tunt naraħħa saret wis commercial carbonara li I like the dishes li ma tantx semmuniet, eżempju daw l-gnocchi u kella t-tortellini l-gbar. Jien kont ngħix Bologna, sewa jien kont nistudja Bologna. Iva. Hemmhekk jagħmlu ikel. U t-tortellini huma l-aġin Xi ġimien. tal-belt, sewa. Wow. U darba sabi għallu li trid mur tixtri ftit tortellini u għallu li minn dan ħanut. U tħarġa ħanut, kull ma jbih huwa tortellini. Xi ġimien. U dan eżatt kif tidħolu tajlu trid tortellini faq jitħaqbi. Mhux ovvja lim. Tortellini, tortellacci, tortelloni, jidhom friski, jidhom nixfin. That is my Salamun tal-inkasewda normali Isek għal-uova. mortan ċat tal-pasti, ma kollu tortellini. Il-ħitan miksijin Xi kollu ġimien. tal-bliħ, vera tal-bliħ. Le ma naħseb li wkoll li nażel naħseb fi Ħażel wieħed. illi nibqa' niekol dejjem. Naħseb il-frut tal-fenek. Naqra unpopular opinion, għax forsi mhux kulħadd iħobbu. Nħobbu. Jiena nħobb imur minn kol ma' nies li ma tantx iħobbu, ħalli niklu jien dejjem. Jena fenek nħobbu ħafna. Mistajjeb. Għalija fenkata tajba u l-bicċa l-kbira meta nżur restorant tal-ewwel darba jekk ikollu l-fenek. David l-ewwel ħaġa li jgħid Lilu. Għandhom il-fenek Mal-ewwel. għax lilu nieħu. Iminti taf is-sajru mbagħad? Iva imma rari nsajru għaliex David ma tantx uħobbu, Kristina lanqas. Allura huwa vera dak il-platt li niekol ġo restaurant. It's a treat. It's a Eżatt. treat. U fil-verità ġieli mhux kulħadd ikun jaf jagħmlu. Daqskemm ikun jafu jagħmlu huma b'dak it-tewm u hekk kollu. Għax jiena nħobb il-sajjer imma naħseb il-fenek propja. Hekk dak il-naqa is-sweet oil ngħidu tagħha. Jiena nħobb il-sajjar ħafna. Jiena l-iktar
Isna ħana d-dar, xo kullħat għandu d-departiment tiegħu, fimt? Il-torti, per eżempju, fidejja. Namel il-torta tan-naħa ta' fuq ta' Malta, li hija torta tal-qaraħmar. Il-lallu, xiġmin. Il-naxxar il-most tal-meliħa għawdex, jissiba ħafna. Kon nibda nordnale. Niġi għab-torta sa' Għaddi klodet. r-riċetta tal-nanna u naddijilek. Il-lallu, baqatek. Ma vera, iva. U taħħa. Xiġmin. U meta kont nejx barra, kont nċemplila. pjaċir. Fakkarni, għadak li għallu ma konċ niktiba. Ma kienet tuħu pjaċir. Imma kek, meta għazek ħatikoll għandek dik inna wholesome Iva, memory iva, taħħa. għajna najdula iġviri torta ta' nanna, kif kienet tamela u kollox. Ma tantx sanajtek fuq il-mam, il-mam ma tantx istajjar jiena. Jiġifieri jekk ikolli tfal quddiem xejn tan-nanna, anzi jekk ħajkonna tan-nanna tiklux. Għax aħna konna jna u hija. Jaħassa narawha tagħmel naqraj fejn tkun għamlet xi ħaġa. Per-eżempju il-ross il-forn tagħha, meravilja, isu magic show. Titfa kollox nejġu taġġel ma kien jitla kollox fil-wiċċ, allura jkollok lejer ta' fuq aħmar u r-ross kollu abjad. Għazza ma kienet ħawdu. Xej, ma niklux minn taħt idea, ma jgħen, mbagħad għandha dawk l-affarijiet. Qed isemmi ross Il-tajbin il-forn, tagħha. il-kunjata tiegħi tagħmel ross il-forn Vera. laġi. Il-kunnet ta' fis-sajjar imbagħad, imma l-mammi tiegħi Karla ma tantx gawdi minn fuq ħanajtek. Ma wkoll kienet ta' fis-sajjar ħafna, kienet dilettanta sew, speċjalment xikla komplikata, b'xi tnax ir-ruħ. Tu pjaċir iktar hosting? Gost, ħafna. Xi pjaċir. Imma batalina, per eżempju, brunġil mim li kienet tħobbu l-brunġil ma Qatt ma miltu. Oh, l-brunġil u l-imqarrun il-forn il-mama kienet għamlu to die for. Bil-bajt? Iva, Mhux qatt jagħmlu bil-bajtu? iva. Jien ħanqaliblek id-diskors. Ma sax ma nsaqsik fuq l-Eurovision. Oh, Ma nistax eżempju design inti ktibta. xie ktib tiegħek? Le? Le. Ma kontx parti minn da. Le, mela, Desire inkitbet ftit il-bot minn fejn qegħdin hawnhekk. Vera? Għax inkitbet ġol melliħa. Okej. Kitiba Philip Vella bħala mużika Għalek u mill-melli. klim Gerard James Voice. U jiena laqajt il-Philip u l-Gerard u kien inna nesperimentaw b'songs snin. U meta kitbu Desire għallu li ejja sal-studio għax għandna song biex tismaħħa. U mort. U jimma li smajtu, kif jisobiħa, tuġobi, Li tuġobi. l-ekofrew għal-ewel. Li, nkitbet għalija. Wow. Għalija nkitbet. Wow. U kellek relazzjoni magħhom qabel ġifieri. Jazbu, le, konna ħbib sewa. So kitbuha bik f'moħħhom. Mbagħad kien hemm dil-biċċa fin-nofs. Ma kien hemm xejn. Mentru, għaw se jiġri, ma nistgħux ngħidulek. Tajdlix il-biċċa tal-Malti. Eżatt. Wow. Ma fdawnix. Ħasbu li ħammur ngħid, fimt? Ma jafdawx bih. Ħallu li dik meta tirrekordja ħanajdulek x'inhi hemm. Ara l-feeling mela li ħassejt. Ma trid tagħmel xejn, imbagħad tara. Okej, Wow. u mort hemm, studjajt is-song, eċetera, u mort biex nirrekordja. U tawni dil-biċċa karta. Dejjem rittek, dejjem xtaqtek li l ħabbit. Your first reactions kienet? Di x'inhi? Di. Għamiltu l-omek, di x'inhi? Dina hemm, dina. U kif ħankanta? Ma tkantajiex. Ħatajda. Ħatajda. Oh. Wow. Kellek f'moħħok li is going to be the winning song. Min kontu ġejtu second u third dik is-sena tiftakar? Bas niftakar jiena. Qed nipprova niftakar. Ma nistax niftakar bħalissa. Vera. Ġittiri u t-tielet. Blankjajt. Imma ħassejt taħt ilba. Ħassejt li Ħassejt dan li kellek kien wieħed winning song. mill-ikbar chances li kelli. Kont diġà ħassejtek fin-96 meta kelli My Butterfly. My Butterfly kienet song sabiħa ħafna. Ma this was Imma din kella a lasting ek. Song ferriħa. U ħafna nies. U sa ma nafx ġara f'dal aħħar snin. Ġifieri. it's a timeless song aħna ndoqquha fil-party sana Buzi Bingo, ġifieri kif U raġel tiegħek għamil remix ta' Vera. Kif eżatt jismawha il-luċuħ tan-nies instant glow. Iva. Vera, u jiena għadni niftakar il-video tiegħek fejn kanta fil-Eurovision vera minn Malta. Your smile infectious. U tidher kuntenta tkantaħa. So it fits tipo like Vera Ħafna. tu pjaċir tkanta. Is-sajf li għadda, ikkuntattjatni ħabiba tiegħi għalt li ħajkun hawn Malta xi ħadd persuna li inti tafa li lek ma taraħ ħafna snin u li nixtiequ tiltaqa' miegħu biex tagħmlu sorpriża.
U kien wieħed mill-backing vocalists tiegħi Illallu. illi dan jitturja ġo Sweden imma anka barra minn Sweden. Wow. Kor kbir ta' nies li mhumiex professjonisti imma jallimhom kif ikantaw. U bqajt tarfu ma? Bqajt narf eżatt kif qalt li minn huma l-ewwel araftu Wow. u mort għall-kunċert. Bqajt nisma' l-kunċert dan u f'daqqa waħda dawn kienu ppjanaw li ħajamlu Desire. Imma ma passrux li ħajkun hemm jien. Fimt? U f'daqqa waħda spiċċajt lajt. Tkanta wkoll. Ta' magħhom, tajt kemm għannaqni. U tgħidx kemm wers u n-nies mela. Ma tantx kien hemm nies. Hija ħasra iva, waħda minn dawk l-affarijiet li dispjaċini għaliex kienu qegħdin Manuel Island u dik il-fetħa kbira. Kien hemm dawn ma Imma tis kellek il-connection Ħafna. mal-backing vocal li kont oriġinalment kantajt miegħu. Eżatt. Kienu Amazing. backing vocalists tajbin immens. You know, I just will never forget that infectious smile tiegħek tkanta. Amazing. Cheers to that, eh? Cheers. Cheers to you. And to Carlo. Cheers to the food. To the eh? remix and cheers to the food u l-puzzu, Ta' vera. Xi ġimil Ta' vera.